kieku jirnexxili jien inħalli jekk il-Babinitin il-ħajja il-Presidenza u nara l-poplu maqut ngħid dak kienet l-ikbar achievement li stajt nagħmel. Tgħid li maqut veru maħniex clans jew dan imma hemm bżonn. Hemm bżonn li r-rispett reċiproku, il-lingwa fil-Parlament, pereżempju, it-tolleranza li aħna kapaċi nisimgħu minn ma jaqbilx magħna, kapaċi niddibattu ma jaqbilx magħna. Però mbagħad ikunu rispettużi lil xulxin u naċċettaw lil xulxin. Iddikjara dan il-President George Vella f'intervista waqt il-programm Thank You, intervista li matula stqar li ma kienx faċli li jaċċetta l-Presidenza u ħaż żmien tiegħu għaliex kienet pożizzjoni li qatt ma stenna jew li pretenda li jiġi offrut. Madankollu spjega li finalment aċċetta li xħass li la darba ntażelu sinjal li hemm min jemmen li għandu xjagħti lis-soċjetà. Jiena sepp fiha nfissa d-deċiżjoni tal-oppożizzjoni u ngħidha ġifieri bl-ikbar sinċerità hija deċiżjoni matura. Jiena mill-ewwel il-Prim Ministru kien tani indikazzjoni li meta semma ismi il-kap tal-oppożizzjoni jgħidin dilija speċi der diġà li hemm approach differenti. Ovvjament bir-rispett dejjem għal-deċiżjoni finali tiegħu tal-grupp parlamentari tiegħu. Però meta kont ġejt informatu mbagħad li dawn se jagħtu l-appoġġ jiena nista' ngħidlek li apprezzajt ammens. Fl-intervista ma' Sergio Mallia, George Vella wiegħed li l-appoġġ li l-oppożizzjoni tagħtu se jroddu lura mid-darba aktar b'ħidma favur is-soċjetà Maltija. Tkellem ukoll dwar mozzjoni li l-kap tal-oppożizzjoni Adrian Delija se jressaq fil-Parlament illi l-għażla tal-President issir bl-appoġġ taż-żewġ terzi tal-Parlament. Huwa argument ħanetek huwa validu, fis-sens li meta inti għandek mħallef jiġi magħżul b'żewġ terzi, jitneħħa b'żewġ terzi, u mbagħad il-President sempliċement majority tal-Kamra, naħseb illi hemm argument. Però attenti wkoll mbagħad illi dan ma jwassalx biex mbagħad nibdew neliminaw persuni illi jistgħu jkunu validi, imma imħabba konnotazzjonijiet politiċi jibdew jiġu marbin. Waqt li kien qed jitratta każi relatati ma' persuni fil-bżonn li jduru fuq il-Community Chest Fund, il-President George Vella esprima x-xewqa li tispiċċa ħtieġa li wieħed jittallab imma tiddaħħal is-sistema fejn min huwa fil-bżonn isib l-għajnuna.